128 avukat u 4 prokuraturi legali nataw il-warrant. Dan f'ċerimonja li preżenti għaliha kien hemm il-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja Clifton Grima. Dan wara li sodisfaw ir-rekwiżiti meħtieġa u wrew il-kompetenza tagħhom biex jeżerċitaw il-professjoni legali. Il-Ministru Grima sostna li kull professjonist legali għandu jkun immexxi mill-etika, l-integrità u l-professjonalità, filwaqt li fakkar li l-avukati u l-prokuraturi legali mhux biss jirrappreżentaw lill-klijenti tagħhom, iżda huma wkoll għaddejja tal-ġustizzja u tas-soċjetà. Żied jgħid li l-professjoni qed tevolvi kontinwament u trid tadatta għar-realtajiet u l-isfidi ġodda. Il-warrant li huwa rikonoxxument min-naħa tal-Istat li jilħu rekwiżiti u l-istandards neċessarji sabiex ikunu ta' servizz fis-soċjetà tagħna. Ħafna żgħażagħ illi ħajkunu ordenjatu servizz professjoni li tant hija importanti b'rispett sħiħ lejn l-etika u anke lejn dik li hija s-saltna ta' dritt. Il-Ministru qal li l-Gvern se jkompli jinvesti f'riformi konkreti biex titjib l-effiċjenza tas-sistema ġudizzjarja. Fost il-proġetti msemmija hemm il-ħolqien ta' qorti kummerċjali speċjalizzata, ir-riforma tal-qrati tal-familja li tqiegħed l-interess tat-tfal u tal-familji fiċ-ċentru, kif ukoll aktar qalba diġitali fis-servizzi tal-ġustizzja permezz ta' sistemi ġodda f'diversi uffiċċji u entitajiet. Iċ-ċerimonja kienet indirizzata wkoll mill-imħallef Anthony Ellul, mill-President tal-Kamra tal-Avukati Peter Fenech u mill-President tal-Kamra tal-Prokuraturi Legali Gerald Bonella.